L-ispejjeż għal kampus il-ġdid tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS żdiedu b'19 miljun euro biex issa il-kampus il-ġdid li se jsir fi Smart City fil-Kalkara mistenni jiswa mal-75 miljun euro. Dan ħareġ wara li matul ix-xahar li għadda Shadow Minister għall-Ekonomija Claudio Grech fil-Parlament staqsa lill-Ministru Edward Zammit Lewis kemm se jiġi jiswa il-kampus tal-ITS li minn San Ġiljan se jiġi trasferit għal Kalkara. Fi storja fil-Gazzetta Times of Malta jingħad kif għal-bidu dan il-proġett kien stmat li se jiġi jiswa 56 miljun euro. L-istorja tajt ukoll li kelliem mal-Ministeru tat-Turiżmu qalet li l-ispejjeż żdiedu b'19 miljun aktar għaliex il-ħsieb wara l-proġett kompla jespandi. Il-proġett li kien tħabbar li se jsir f'Ottubru se jinkludi l-ispazju fejn isiru lezzjonijiet tal-istudenti li l-bini l-ġdid u stmat li se jilqa' mal-2500 student u studenta. Se jinkludi wkoll lukanda b'280 sodda li se tintuża għat-tagħlim tal-istudenti, dormitorji u uffiċini għall-amministrazzjoni. Il-proġett se jkun qed jinkludi wkoll lukanda oħra ta' 14 sular b'135 kamra, spa, pixxina fuq il-bejt tal-lukanda, uffiċini tal-gvern u parkeġġ taħt l-art. Dan se jkun qed isir fuq spazju ta' 11,000 metru kwadru ta' art fi Smart City li għadha mhix żviluppata. Il-proġett mistenni jitlesta fl-2019 jiġifieri sentejn oħra. Ħafna mill-istudenti li attendu l-ITS ma jaqblux li l-kampus jiċċaqlaq minn San Ġiljan, lokalità li fiha ħafna mill-istudenti jsibu impjieg marbut mal-istudji tagħhom peress li hemm ħafna ristoranti u lukandi. Minflok, is-sit tal-ITS San Ġiljan se jkun qed jinbidel f'lukanda u appartamenti lussużi. Il-kalkoli ta' kemm se jiswa dan il-proġett u kif se jsir il-proġett huma fidejn Projects Malta, entità li taqa' taħt ir-responsabbiltà tal-Ministru mingħajr portafoll Konrad Mizzi.